Il-unions huma dawk laqdiet li fl-aħħar snin mexxew il-qudiem it-tibdil fis-soċjetà, kienu l-unions li ħolqu l-middle class. F'Malta daqskemm fil-Polonja fejn kienet union li għenet biex taqa' l-purtiera tal-ħadit u li waqfet lit-tiranija. Għax id-drittijiet tal-ħaddiema huma drittijiet tal-bniedem ma tistax tisseparhom. Dan qalitu l-membru parlamentari Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola waqt konferenza dwar kif ir-relazzjonijiet tal-impjiegi jistgħu jinbidlu bis-sem tal-organizzazzjonijiet tal-ħaddiema. Din konferenza organizzata mill-UHM Voice of the Workers qed issir ukoll bis-sem tal-organizzazzjoni Ġermaniża EZA. Din tinkludi fiha 73 union minn 30 pajjiż Ewropew differenti li jimxu mal-valuri soċjal-kristjani fosthom il-Union Solidarność li ħadmet qatih biex il-Polonja seta toħroġ minn taħt il-mant komunista. Roberta Metsola spjegat kif l-Ewropa llum hija aktar maquda u interdipendenti tant li dan ġab minnu nnifsu opportunitajiet u tkabbir għalkemm anke sfidi. Minnaħa l-oħra, wieħed irid jifhem il-frustrazzjonijiet taċ-ċittadini Ewropej meta dawn ikunu injorati mill-awtoritajiet. Iżda meta wieħed qis kollox jirrealizza li track record tal-Ewropa u wieħed ta' min jiftaħar bih. U biex dan jissaħħaħ hemm bżonn ta' aktar infurzar stret fil-konfront ta' min jabbuża mill-liġi u jipprova jaqta' dritt biex ifittex xi ħles. L-MP f'isem il-Partit Nazzjonalista fakret fl-inċident ta' ftit tal-Jmielu meta Żażuh Barrani ta' 26 sena tilef ħajtu traġikament f'sit tal-kostruzzjoni. Dwar dan qalet li l-inċident juri l-kundizzjonijiet inadekwati li ċerti ħaddiema jaħdmu fihom. F'kumment lil Net News Roberta Metsola innutat ukoll kemm il-ħaddiema huma l-qalb il-Partit Nazzjonalista u għalhekk hu importanti li jkun rappreżentat anke f'konferenzi bħal din. Il-Partit Nazzjonalista dejjem poġġa l-ħaddiema fiċ-ċentru tal-politika tiegħu, hekk iridu nibqgħu nagħmlu f'soċjetà li dejjem qed tinbidel. Għalina bħala membri tal-Parlament Ewropew xogħolna wkoll huwa li f'kull liġi li aħna naddottaw fl-Unjoni Ewropea niżguraw li l-ħaddiema Maltin u Awċin jibqgħu fil-quċċata ta' prijoritajiet tagħna. Minħa tiegħu d-direttur tal-UHM Voice of the Workers, Jasmine Bonello, qal li kull tibdil għandu jisir wara konsultazzjoni mal-ħaddiema u rappreżentanti tagħhom, għax jekk le jista' joħloq demotivazzjoni u depressjoni. Għal daqstant hu essenzjali li fil-waqt li jirrikonoxxi l-avvanzi li jkun hemm bżonn isiru wieħed għandu jibqa' jara l-aspett umana. Il-dinja qed timmodernizza is-sitwazzjoni fil-pajjiżna wkoll qed tiġi effettwata b'dak u allura bħala unions aħna min-naħa tagħna wkoll irdu narmaw u nippreparaw għal dawn it-tibdiliet. U dak kien l-iskop ta' din il-konferenza Ewropea kif aħna nistgħu modernizzaw ruħna għal sfidi ġodda li ġejjin. Fil-waqt li faħħar l-aġġornamenti li ta' spiss nisimgħu fit-teknoloġija u tenna l-appell għat-taħriġ fost l-impjegati. Għalli jekk wieħed ħares lejn it-tibdil kif suppost dawn kapaċi jwaslu għas-suċċess meħtieġ. Id-direttur tal-UHM Voice of the Workers qal li l-akbar sfida għal kull union hi kif tur il-vantaġġi wara l-ħidma kollettiva. U għalhekk li l-unions għandhom ikomplu jadattaw ruhom għat-tibdiliet fl-ekonomija internazzjonali ħalli jkomplu jevolvu.